hija mimlija immaġinazzjoni u b'ċelebrazzjoni ta' dak li għamilna Maltin, l-unur għal-karriera artistika jmur għand Trevor Zara. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqakom għad-din it-taħdita ma' Trevor Zara, ir-rebbieħ tal-unur għall-karriera artistika tal-Premju għall-Arti 2025. Grazzi Trevor tal-ħin. Grazzi lilek, Rej. Kolli nammetti li il-fatt li qed nintervistak b'mod uffiċjali u inti konna ħafna taħdidiet. Mhijiex ħaġa faċli, illa għaliex għalija, ħajkolli nammetti l-bias tiegħi ġifieri. Illa għaliex barra li nirkonsidrak bħala superstar. X'waħda dik fil-lingwa Maltija. Aħna ħbieb ħdimna fl-imkien. U ftit iltqajt ma' nies bħalek li qalbhom u moħħhom tant jew miftuħa għal proċessi ta' ħaddieħor artistiċi li nħossni ċkejken ħdejk. U dan forsi jiġi mill-fatt ukoll li jien tul ħajti kollha, issa li ħanalaq 58 sena, qatt ma niftakar ħajti mingħajr Trevor Zara. Xi ġmiel. Inti ġifieri imxejt kull sena ta' ħajti miegħi permezz tal-kidba tiegħek. Qatt taħseb fuqhom dawn l-affarijiet? Meta niltaqa' ġilli ma' personatijiet bħalek u anke studenti tiegħi u jgħiduli kemm it-tfulija tagħhom kienet marbuta mal-kodba tiegħi, ngħid swejta xi ħaġa għall-inqas. Għaliex m'hemmx isbaħ naħseb milli tagħmel it-tfulija kull rita ta' ħadd ieħor. U l-kodba għandhom dal-faxxinu għalija jiena, illi mhux biss l-istorja sabiħa, mhux il-ktieb sabiħ, imma li sar parti minnek. U meta nqalbu l-kodba li qrajna meta konna żgħar aħna, mhux l-istorja tal-ktieb naraw, l-istorja tagħna. Għax naraw li nfusna f'dak li qrajna, niftakru fejn konna, x'għamilna, anki xi rwejjaħ x'ammejna dik il-ħabta. Jiġu kollha, ġifieri il-ktieb isir parti literalment mit-tfulija kollha tagħna, mill-passat tagħna, mill-modi tagħna. Għalhekk għalija l-ktieb huwa għandu post f'ħajjitna li l-ebda ħaġa oħra ma tista' tieħdu. Il-biċċa di li tantu ma qawwijin dawn l-emozzjonijiet jiena għalija. Meta mmur lura fit-tfulija tiegħi. Meta jiena niftakar qasbis kellna televiżjoni d-dar. Eżattament. Il-ktieb kien id-dinja li titlaq u timraħ fih. Ġifieri kellna l-librerija viċin id-dar tagħna, litteralment rajta kollha din il-librerija jien. Ġifieri niftakar il-ġurnata li tħalt u għadd undur biex nfittex ktieb. X'naqra u ma kienx hemm ktieb li stajt naqra. U l-kodba bħal Bulena tad-Deb, Kunċetto Marinton, kienu għalija, rajthom darba da kont naqrom repututament. Ġifieri insib li nnifsi m'għandix nagħmel u nerġa' naqbadhom u kull darba niskopri xi ħaġa ġdida. Il-qawwa tal-ktieb u l-kelma hija inkredibbli. U jien inħoss mhux hekk biss bħalma l-onur li aħna tajnik għall-karriera artistika u semmejna, kif inti amalgamajt u daħħalt il-kultura Maltija, l-istejjer Maltin, dak kollu li tħoss ix-xum tmiss fil-kultura tagħna rnexxielek tinterpretaħ permezz tal-kelma. Fit-tfuliti jiena kont naqra ħafna. Imma kotba ta' tfal bil-Malti ma kenniex. Kif tal-iskola. Il-famużi ġabra ta' art. Kotba mill-isbaħ, għat għandi s-set kollu jina hawnhekk. U ġili nagħmel bħalek narġa' naqrom anki issa. Imma kotba miktubina apposta tfal bil-Malti ma kienx hemm. Niftakar jien naqra ħafna kont imma kotba tal-kbar li kienu ħfief. Jien naf ta' Jose Gallians mill-Ispanjol, Raġel Belaqal, dawk it-tip ta' kotba. U kont naqra ħafna wkoll il-pożiji. L-iktar ta' Dunkarm. U ma nifhimhomx. Imma nissaħħar wara l-kelma.
Qatt ma ninsa meta kelli forsi dawk l-14 sena issa ma kontx għaddi żgħir, u missiera qabadni qed naqra il-poża li lielu lil minnu ta' Dunkarm. U missiera qal li x'int taqra hemmhekk dik ma tifhimix. U jiena bil-preżunzjoni tal-adolescenza għatlu qed nifhimha kollha. Ma kont qed nifhem xejn. Imma qed nissaħħar wara l-kelma. Għax il-kelma għandha wkoll dan is-saff partikolari, għandha is-saff li mhux biss li qed tikkomunika għax hija l-kelma, imma anke l-melodija tagħha, l-ġmil tal-kelma tagħha. U jien Dunkarm għadu jinħobbu sal-lum, għadu uffiċinani, u għadu validu sal-lum. Jiena min jaħseb li Dunkarm qdiem sejjer żball, Dunkarm ma qdimx. Għandna kunċetti oħrajn illum, daħlu saffi oħrajn, ma importax, imma għadu validu. Allora meta mbagħad kbirt, bdejt ngħid nixtieq li tfal intihom kotba miktubin għalihom apposta. U mhux miktubin biss, anki l-preżentazzjoni. Għalhekk jiena kont nixtieq nagħmilhom bil-kulur, il-qoxra li nqas dik il-ħabta, il-fond kbira biżejjed u l-istampi ġewwa. Semmejt il-Polenta d-Deb, Rej, nħobb semmi dal-aneddotu żgħir jiena, illi dik il-ħabta pubblikaturi aqas kellna, mela ktib tittamlu inti, tittiffinanzjah inti, tqasmu fil-ħwienet inti, il-proofreading tagħmlu inti, tagħmlu kollox inti ġifieri. Bit-tajjeb u bil-ħafna ħażin tiegħu. U niftakar kont fis-sajt irid nagħmel qoxra sabiħa. U l-qoxra kienet ġiet tiswini paga ta' xahar. Paga ta' xahar. 50 lira Maltija, dik il-ħabta sekkelli bħala teacher, 50. U hekk ġiet il-qoxra biss dan. Sabi kollha bdew jgħiduli miġnun inti ħadhom fuq daqshekk fuq qoxra biss. Imma kont iffissat irrid ktib nixtieq ikun attrajenti li t-tfal jaqbdu u jgħidu iva dak ktib tagħna. Mhux tal-kbar, għax dik il-ħabta kienu kun hemm il-qoxra kienet tkun it-titlu biss, forsi xi stampa m'għandax taqsam xejn li tkun blokka minn xi imkien ieħor, għax kollox kien ċomp. U kien l-ewwel darba li kont ħdimt bil-qoxra offset. Imma ġewwa kien letterpress. Kont għamiltu l-Union Press niftakar dik il-ħabta. Imma insomma, u kien għamel suċċess. Mhux għax kien xi ktib speċjali, għax fit-tellaqa kien waħdu, Arbi Fosħa l-ewwel u qed itellaq waħdu. Ma kien hemm xejn iktar. Imma insomma minn hemm l bdejt miexi imbagħad. Għatlek li se tkun diffiċli għalli għal nistaqsik tal-mistoqsija, għax kull ħaġa li qed tgħidli jien qed immur lura u nagħmel il-konnessjoni mas-sensazzjonijiet, ġifieri il-ktieb jien il-Polenta tad-Deb. Kont fil-fatt inmislu u nmellislu il-qoxra daqskemm kien xi ħaġa prezzjuża għalija. Semmejta meta kbirt, bdejt tikteb. Kont żgħir ħafna. Kelli 23 sena dik il-ħabta, meta pubblikajt meta ktibt saqsejtek. Meta ktibt, kunċettom barittom ktibtom kelli 14-15 sena dawk meta ktibtom. Kont għaddi l-iskola, kont xi form 4 jew xi ħaġek. Kont ktibtom fis-sajf niftakar. Imma pubblikajthom wara l-Pulena mbagħad. Kienu dieru l-ewwel darba kunċettom barittom fis-Satar. Ekku. Mit-tieni edizzjoni tas-Satar bdew jidhru mit-tieni edizzjoni kien jeditja Mario Azzoppardi, il-Mulej. U iftakaru kien ħajjarna għalli nippubblikaw, meta daw nippubblikaw bdejt impinġaġa fihom. Mhux l-istampi li hemm fil-ktieb kienu għamilthom għal Satar, xi ħaġa ta' malajr. U Kuċċetto Marinton kienu kollha frott. L-aneddoti li kien tgħid lin-nanna fuq nannieta x'kien jiġra l-azzija ma nafxiex u n-nannu ma nafxiex. U tant kien jaffaxxinani dak iż-żmien hekk, dak iż-żmien ta' bejn iż-żewġ gwerer. Malta mingħajr elettriku, Malta bla karozzi, Malta bil-bini kollu b'solar wieħed, Malta bl-eliqi. Kien jaffaxxina dak iż-żmien jiena. Illi Kuċċetto Marinton twildu minħabba fek. Ħafna tfal jistaqsuni fl-iskejjina, kien jeżistu Kuċċetto Marinton. Qegħdilhom kien hemm ħafna kunċettijiet u ħafna Marintonijiet li fuqhom bnejtu mbagħad jiena dawn l-istejjer. Kittib, edukatur, illustratur, fost affarijiet oħra. Id-daw li forum, kull artisti ġax nistgħu ngħidu li biex tkun edukatur. Tkun naqra ta' artist, li jrid kollok l-ewwel nett il-kapaċità li titkellem u tuża l-kelma u isek qed tagħmel performance biex teduka. Le? Għenu lil xulxin qatt kienu jikkumbattu ma' xulxin xi ħaġa li tagħmel iżjed minn oħra għax kont ħobba jew irnexxilek tul il-karriera tiegħek tamalgamhom b'mod jien naf li għenek tikber u tiżviluppa. Dawn huma kollha naħseb jiena parti mill-jigsaw puzzle. Għaliex kif għadt inti l-ewwel nett għalliem.
l-għallim tittirreċta, il-ħin kollu. Mux bħal ma titlex tintita, b'mod medjokri ħafna. Fuq qed nitkellmu. Imma trid tirreċta fil-klassi l-ħin kollu tittirreċta. Tittirrabja bla ma tkun irrabjat. Trid titħak imma bla ma tagħti l-konfidenzi żejda. Jiġifieri l-ħin kollu tgħaddi minn dal-affarijiet. Issa jiena hawnhekk forsi mhux kulħadd jaf jiena bħala għallim kont għallim tal-arti. Għallimt il-Malti wkoll għal ħafna snin. Imma primarjament kont għallim tal-arti. Dawn kollha fil-kidba għenuni ħafna għaliex. Għaliex meta bdejt nikteb għat-tfal, mhux speċjal għat-tfal iż-żgħar, dawk li seħħu il-picture book, fil-istorja qed ngħidilek kważi iktar bl-istampa milli bil-kidba. Ara hemmhekk għenuni ħafna fatt qed impinġihom jien. Ħafna drabi kont l-istorja intellaħħa simultanjament it-tpinġija u l-kidba. Naġġusta l-istampa skont il-kidba u viċeversa. Dawn kollha ħassejtu minna importanti ħafna. Meta bdejtu mbagħad ukoll nikteb il-drammi għat-tfal, għax l-ewwel li bdejt nikteb drammi għat-tfal u mbagħad wasalt għal xi ħaġa aktar. Għenuni wkoll l-esperjenzi żgħar li kelli meta jiena kont tifel u kont l-Azzjoni Kattolika u ktibt l-ewwel dram tiegħi kelli xi 10 snin u dad-dram kien 2 folji ta' pitazz. U niftakar meta rejtu lill-fader, għalli għaw ġibtli, għalli da ma li titla tiftaħħal, ekk għalli ħajkolla talaq il-portiera xku spiċċa kollox. Għalli titlaħmu iktar da, insomma. Imma il-fat li kollok dawn l-opportunitajiet li nafta 10 snin inti ktib dram, insomma, farsa, u tellajtu fuq il-palk. Il-fat li inti ta' 10 snin ġemdu l-kwitċek b'dak ta' sufri u tlajt fuq il-palk. Ma jfissru xejn, ma jfissru ħafna. Kenna wkoll magazzin l-Azzjoni Kattolika, noħorġuh konna bejn namlu fuq il-Gestetner, dik il-magna kienet bil-karta ta' xema. Meta kelli xi 12 sena kont l-editur tiegħu da jiena ta' Parsi. Kenna xi 100 membri, għara konna nagħmlu ħafna kopji. U kont ituni l-artiklu tfal nittajpjom jiena, it-typewriter ta' missier nittajpja b'żewġ tiswa, ma wekkadni s'issa ta' b'żewġ tiswa. Ma mhix progress ta' xejn. Mhux typewriter, ma naslu bil-computer. Illum bil-computer. Is-sabiħa bit-typewriter ma kontx nagħmel żball wieħed, u bil-computer u nagħmel 1000 għax naf nista' nirranġa. U nagħmlu dal-magazzin konna. Darba qatt ma ninsa li kellna l-edizzjoni tal-miliet u għatlu l-fader din nagħmluha bil-kulur ta' għalli mela aħna nagħmlu bil-kuf tagħmel ma jeżistix. Għatlu nagħmluha bil-watercolors kollha. U dan għaxi mitkopja frixtom kollha u naqbad mela l-anġili kollha bil-blu, npinġi l-anġili kollha bil-blu ta' mitwieħed. U mbagħad indawwar issa il-Christmas tree kollha bl-aħdar. Bil-watercolors kollha. Inkun korrett hekk ngħid il-fuq minn 140 pubblikazzjoni. Qatt ma ddejthom imma l-aħħar li provajt noddhom naħseb xi ħaġa kienu. Insomma qed nott ħafna kodba żgħar ta' tinsix, kodba ta' tfal ikunu żgħar ġifieri. Imma xorta, kif L-illustrazzjonijiet kien umanament possibbli issib il-ħin u għadak għaddej biex tagħmel tal-pubblikazzjonijiet kollha. Taf li rejġi li ngħidha lil nifsi wkoll jiena, mod speċjalment jiena kont teacher, għax illum jiena irtirat u għandi ħafna ħin. Ma meta kont teacher jiena għandi x-xogħol tiegħi ġifieri kont irid nagħmlu. Però kont dejjem inħobb inqum kmieni u kien naqbad naħdem mod salvaġġ mbagħad. Jiena m'għandix ċans li ħan jaqaf mbagħad. Ara qatt ma ninsa meta bdejt nikteb kont il-seba' tronġiet mewwija li huwa noqgħu mhux ħażin. U dak meta ta' f'nofsu mitet il-mara tiegħi f'nofsu. Ovvjament għaddejt minn tibdil mhux biss emozjonali, imma anki prattiku f'ħajti, it-tfal għadhom id-dar jiena ma kinux żgħar, imma għadhom id-dar, tinsajjar, qatt ma sajjar, qatt kikkartejjin. Nitallem insajjar, naħsel ħwejjeġ u dan, insomma. U dak tip mem l-lesteħ għattin. Nkun ħanibda biċċar, fl-axarat memx tamel, nqu fl-4 ta' filgħodu. Nqu fl-4, jew l-4 u nofs, sa' 7 għandi satejn xogħol. U tala l-ktib kollu. Kull jum b'disciplina. Fil-fatt jiena meta ħatider din il-intervista tagħna ħankun għandek hemm ippubblikajt ktib ġdid tiegħi li għamilt sena disċiplina niktab kull jum. Għamilt sena mill-20 ta' Mejju ta' sentejn ilu sa' 20 ta' Mejju ta' wara. Sena sħiħa. Ktibt kull jum marit, imsiefer, marit, ma niflaħx, il-miliet, il-ġumma kbir, kull jum ħanikteb. Kull jum. Anke jekk ma nafxiex.
Kelli każi fejn xelt il-computer, niċċassodu l-monitor, ma nafx. U għandu waħda minnu jisima xejn. Għax ma nafx, ħanikteb fuq xejn, għax ma nafx. Għax jien nemmen fid-disciplina rej. Jiena nemmen illi bħalma kieku kont atleta, rritum nittrenja kull jum u li kont pjanista, dal-pjanu mux tiegħi ta' ma nafx indoq. Kont nipprattika kull jum, il-kittib irid jaħdem ukoll. Meta nkun fi skejlu jgħidu li jiena l-idejat minn fejn iġibu. Jgħidu kif jiġu, għandhom idejat mhux jiġu, tmur tfittixhom. Il-kittib huwa s-sajjiet. Ma jistanix il-ħut jiġi fuq l-adba, jaqbad il-fregatina u jħroġ istat. U daqqa taqbad bużulli għadaqsek, u daqqa taqbad sħuta, u daqqa taqbad ċejn. Imbagħad toħroġ. Għax l-istejjer kemm il-darba ta' din. L-istejjer madwarna qegħdin, aħna mdawrin bihom. Mhux dejjem nindunaw bihom. Xi tittamel kollok it-transmitter. U l-kittib huwa transmitter li jaqbad l-istejjer. Għar jien nemmen fid-disciplina. U naħseb nernexxi li forsi nikteb daqshekk għax jiena ma nistennix il-bajtra ta' fħalqi. Jiena ngħid irrid nikteb. Issa ġieli joħroġlok xogħol tajjeb, ġieli jekk hekk, ġieli mbiċċa imbarazz imma qedem. U dik l-imbarazz tgħinek biex la ma tiktibx imbarazz daqshekk forsi. Għax tkun għaddejt mill-proċess. Għax il-proċess qiegħed hemm. U ħriġta minnek. Semmejt iż-żmien meta inti tlift il-mara. Jiena wieħed minn dawk li nemmen li vapur fil-bnazzi sabiħ. Imma meta jkun hemm il-maltemp, il-kaptan jissaħħaħ u anke jissaħħaħ il-kru tiegħu Preċiżament. li qiegħed imexxi. Kien mumentek da meta inti tlift il-mara u bliema mod tħossok li evolvejt u żviluppajt. Dili se ngħid mhux għax ngħidha jiena li għan nifsi, għax ġielu qalu ili. Il-kidba tiegħi taqsama f'żewġ partijiet. Qabel Stella u wara Stella. Nbidlet kompletament. U nbdilt jien, ċoe l-kidba nbidlet għaliex inbdilt jien. Hawnhekk qed niftakar fil-famuża De Profundis ta' Oscar Wilde. Oscar Wilde jgħid, jekk ma nbatux, ma kbirniex aħna. Aħna nikbru, nissaħħu meta nbatu. U llum nemmena 100% din. Għax inti f'daqqa waħda tħares li ħajjissa totalment b'nuċċali ieħor. Ħadd bieħ gost tweġġa u meta tweġġa tajt tajma u tixtieq li ma ddejx minnu. Imma darba ddejt minnu issa, ħadd ieħu xi ħaġa minnu da, u ħadd ieħu il-ġid minnu. Pereżempju fil-kidba tiegħi jiena ta' wara l-Stella law tkellimt ħafna fuq il-mewt. U għadni sissa nitkellem fuq il-mewt. U mhux dejjem nitkellem b'mod negattiv ta' fuq il-mewt, kważi nara b'mod li hija proċess li għall-ħras ma kienx. Darba qalu li x'imkien ma nafx kux l-Amerika nagħmlu survey tixtieqx li nkunu immortali. U persentaġġ enormi qalu le, ma nixtieqx. Għax il-fatt li bdejt xi darba, il-bidu għandu tmiem. Il-fatt li bdejt minnu nnifsu, il-fatt li inti fjura fetħed, tfissa li din xi darba ħadd inxef. Warrajt ħadd tagħmel iż-żerrija tarġa', imma ħadd inxef, la fetħed, jifir huwa proċess dan illi bil-fors qiegħed hemm. Jiena naħseb li kieku kellha tiġi Stella llum jiena ma tarafniex lili. Mhux biss għax lift ix-xahar u jinnafu żbżbagajt, ma mhux għalhekk biss qed ngħid, imma anke l-mod kif naħsibha. Anke l-mod l-attitudni tiegħi. Ma tibqax illi tkun. Issa da mhux biss ġara mħabba fiha għax mietet u jiena għaddejt minn żmien diffiċli żmien jinqiebes u għadni kultant ngħaddi minnu. Imma għaliex jiena meta Stella kelli 42. U Stella kellha 38. Illum jien għandi 78. Naħseb hemm differenza hawnx. Il-kittib sempliċement qed jirrifletti dak li għex minnu. Għalhekk kien nħobb ngħid fiction ma' xejn. Il-fiction ma jeżistix. Il-fiction huma l-ismijiet li nagħtu, forsi ċirkostanzi, naqdu żewġ ċirkostanzi flimkien, imma l-kittib xjati mhux minn dak li għandu. X'inhu l-fiction xejn. Ġieli kellek momenti fej ikollok famuż writer's block u x'tagħmel biex telbu jekk jiġri hekk. Jekk qatt kellek. Għax issa qed nisma' ħadi li fl-erba' ta' filgħodu u li tikteb kuljum u qed tfakkarni f'nies oħrajn li huma artistiċi li għandhom dat tip ta' disċiplina u fl-erba' ta' filgħodu ironikament ukoll li huma u jagħmlu xi ħaġa kuljum. Jiena nemmen li l-writer's block huwa meta l-siġra nesat il-weraq imma m'bdietx. Qed taħseb issa għar-rebbija li jmiss.
Imma importanti li xitla s-siġra twaqqa l-wera u żgur l-importanti. Alla ħas ma twaqqax il-wera s-siġra, għax ma toħroġ wera ġdid u frod ġdid. Firri jiena dak li għadu writers block jiena ma jkidni xejn għax huwa parti mill-proċess. Importanti għanġi. Ġili għaddejt minnu ġifi. U żgur mela tgħaddi minnu. Imma tant taqqas inqisu bħal writers block kważi jiena nqisu kważi żmien li l-batterija qed tiċċarġja. Il-karozza mhix taħdem, imma l-batterija qiegħda on charge. Jien hekk naħares lejh. Ma nħarriġ lejh bħal writers block. Issa meta għatlek dak ktib li ħriġt issa pinzellati, ktibt kuljum, ktibt bisforz, għalhekk għatlek b'disċiplina. Għax ħafna drabi kont imblukkat dak il-ħin, ma nafx se nikteb. Imma ktibt. Issa x'ħareġ dak nħalli għal ħadd ieħor biex jiddeċidi. Imma ktibt. Jiġifieri meta inti tagħmel dak l-eżerċju ta' disċiplina, tnaqqas ħafna minn dak il-blok li beżżak, imma sempliċiment tarafu bħala proċess. Ġili ssib li l-ek nifsek tmur lura għal xaġa tkun ktibt. Iva, Stilu. Iva. U kif tkun il-perċezzjoni tiegħek tinbidel? Issa l-ewwel net tmur lura jiena ma tantx irħobb naqra li x-xogħol li nkun ktibt. Għax nibda nsib li ma ġobnix, u mhux li ktibtu ilu ħafna da, anke ma tantx ilu, tara, dis-sentenza kieku llum mhux hekk kont nagħmilha. Diċ-chapter ma missinix bidiltek, dil-istorja t-timim tagħha le ma kellux ikun hekk. Imma insomma, dik il-ħabta nkun għamilt l-aħjar li kont naf dik il-ħabta, jew li ma kontx naf. Dik huwa dejjem, u għall-ħares ma kienx hekk, għall-ħares tibqa' l-ħin kollu jogħġbok l-istess ħaġa. Ikolli xogħol li ngħid dana sodisfat bih dal ħareġ, ikolli xogħol hekk ngħid hawnhekk naħseb dak tip għadu jissodisfani. Imma jkolli dak il-lakuni l-ewwel hemm fejn ngħid forsi missni għamilt aħjar. Għalhekk kiena nemmen ħafna fl-editjar. Mela, meta nellesti biċċa xogħol, l-ewwel li nagħmel huwa nħalliha toqgħod. Bħalma nagħmlu ngħidu meta ssajjar tħallih toqgħod. U mbagħad tipprova tara f'distanza. Bħalma pittur biex jara l-kwadru ċar ma jmurx iħokk imneħru miegħu jersaq lura. Fil-każ tal-kitba, id-distanza hija żmien. Ara nħallih joqgħod pereżempju dak ix-xahar. U mbagħad narġa' naqra kollox. U nibda ngħiditja. Issa darba Oscar Wilde kien qal illi għamil nofstanari jeditja biċċa xogħol tiegħu u kull ma minn naħħa koma. U flaxija raġa poġġija. Ġifier ġieli kollok bid dal-każi. Imma dak huwa proċess illi nħobbu ħafna jiena għax ngħidulhom isek ma strudaxxa ħdimt il-mejda. Ix-xogħol birlest, imissa qed titja l-verniċ, qed titja l-ostru u jibda jirġa' hemm u tibda inti terranġa s-sentenzi l-ewwel hemm tibda l-kelma flok oħra u tiskant dawk in-naqriġ differenza jagħmlu. Ma dik it-tieni fażi. It-tielet fażi inti jaqraw il-ktieb l-ħbieb tiegħi li għandi ċerti fiduċja jiena fl-opinjoni tagħhom. U nismagħhom. Kieku kun ktieb ta' tfal inti ħanki l-tfal jaqraw qabel. U noqgħod attent għal x'qalu, niżen x'għajduli, sa mhux bil-fors naqbel magħhom sewwa. Però kemm il-darba bdilt tarej. U kemm il-darba Wara li jkollok. Meta jkolli l-feedback tagħhom u ngħid Alla ħares ma bdilx. Alla ħares ma bdilx. Inħossom ishom l-edituri tiegħi dawn. Jiena ġieli kelli każ fejn jgħidu l-isma' di chapter ma tantx fimta. U qalli dak, u qalt li dik, u qalt li l-oħra. Oj, xi ħaġa għamel hawnhekk. Jien ma nibdel xi, ma niddejjaqx jiena nibdel. Għax wara kollox la naħħari x'inhu, mhux li x-xogħol joħroġ aħjar. Jiena naf kittiba kbar, jiġifieri li jieħduhom jiena tikka, illi l-editur jgħidulhom di chapter arġi bdilha. U jaċċettaw jerġgħu bdluha. Naħseb huwa mhux biss eżerċizzju ta' umiltà, imma anke ta' professjonalità fl-istess ħin. Illi inti tammetti, illi inti wara kollox mhux kull ma ħareġ minn taħt idejk huwa tajjeb bil-fors, jew tajjeb dak li jew tajjeb biżejjed, għandu bżonn illi tgħaddi minn dal-arbien. U jiena din inħobb noqgħod attent ħafna liha. Ikolli nammetti li qed tissorprendini kemm inti xjentifiku u metodiku biex tasal għal prodott finali. Imma Trevor qatt kien pereżempju li isma' kiteb xi ħaġa u għalkemm jiena fis-sib resistenza li xi ħadd jgħidlek hekk tkun determinat u tajt le, di hekk tkun. Iva ġieli kelli każi. U x'kienu raġunijiet? Ġieli kelli każi fejn jiena meta ituni opinjoni ma jikkonvinċunix. Għax jiena trid tikkonvinċini mbagħad sewwa.
Ġifieri mhux sempliċement għax dak li jkun għallijek mela ngħid mela veru, jekk qaluli li ta' minni serba ngħid fiha peace. Imma irid ikun konvint xorta waħda. U ġieli kelli każi fejn pereżempju niftakar meta kont ktibt minn wara żib. Id-dram wara żib. U billi kienet suġġett għaxa waħda skabrus biex ngħid hekk. Kien hemm ħafna min meta tajthom jaqraw l-ewwel draft. Di ma ngħidix, di mhux hekk, di mhux hekk. Imma f'dak il-każ kellha ħafna każi web strasi. Trom le dik hekk irrida. Pereżempju, ħantik eżempju żgħir. Kliem espliċitu. Mela, jiena l-kliem espliċitu ma jdaqni xejn. Jekk hemm postu. Jekk qiegħed hemm mhux bħala gimmick. Mhux sempliċiment biex inuri ta' parsi kemm jiena cool, hekk le. Jekk hemm bżonnu, dik il-kelma veru hemm bżonna dak il-ħin. Jew jekk dak il-karattru biex noħroġ il-karattru tiegħu da jitkellem b'dak il-mod għandu bżonna, jien ma niddaq xejn. Anke jekk tkun l-iktar kelma vulgar, l-iktar dawwa faħxija. Jekk hemm bżonna, ma u din nissottolinea, jekk hemm bżonna. Għax niddejja kultant nari ċertu kitbiet, mhux Malta biss anke ta' barra kultant. Li tinduna qed idaħlu dal-kliem sempliċement biex jidher modern, jidher attwali ta' parsi. Daw kiena ma tantxu il-qasam tiegħi. Imma jekk kiena nkun naf li għal dak il-karattru jew dik iċ-ċirkostanza għandi bżonn nitkellem b'dak il-mod, ma niddaq xejn. Anke jekk ikun hemm min darba kien hemm każ qalu li din hija libelluża. Ħadd parir ta' avukat biex inkun żgur li mhix, jew jekk hija. L-avukat qal li ipprova arranġa kelma law kelma lem biex inkunu żguri. Ma hu bistrasi u għamilta. Mxejt fuq il-parir li qalli u mxejt. Ġifri U ma fetħu ikolli, le, għasċin. Qed terġa' toħodni lura fi żmien meta anka jien stess fil-qasam artistiku kellna niġġieldu biex inneħħu ċensura li kienet xi ħaġa li aħna konna nħossu li hija inġusta ħafna. Inġusta. Li mhux ir-ratings li inti tajt isma' dan dik ħaġa oħra, xogħol huwa tajjeb għal dawletajiet. Għadċ l-lifta ma' ċensura b'xi mod? La, qatt ma kelli b'sod. Fl-fatt minna minn wara żib li kienet l-iktar play tiegħi li setat kienet, kull ma qalulna rating li aħna konna se nagħmluh diġà, ġifieri ovvjament li minn 16 minn għalija konna minnja, imma li qatt ma kelli każijek. Assolutament. Tħossi ma xaddejna minn dan il-proċess, jien naf forsi għamilkax. Hekk immorru lura fi żmien konna kolonnija, eċetera, eċetera, li aħna stajna minna autoċensura fuq anfusna minna ma konna nkunu konxi tagħha. Iva, kien hemm żmien hekk. Ħanajdlek darba kelli każi ġieli semmejtu ta' dan imma issa naħseb huwa każi sibi. Meta kont fil-77 issa ħammur lura. Kont ktibt ir-romanz 15-il numru. Hemm kont l-ewwel darba li tkellimt jiena fuq il-gay, fuq il-lesbjani, tkellimt fuqhom. Bl-ikbar ġifieri rispett tkellimt fuqhom. U ironikament il-ktib kwet jistampaw l-Libertà Espress li kienu tal-mużew. U dan kudu ġa stampaw li ħafna kotba ta' tfal. U dan meta tajtulhom jiena ma tafx kas x'inhu, da mhux ta' tfal jikteb soltu. U bdew jagħmluh da, dak kien kollox ċomp dik il-ħabta. U wieħed mis-setters li kien qed jagħmlu ma kienx tal-mużew kien impjegat. U da qalli Trevor għal dak jindunaw x'fih qalli iżommhulek data, qalli minna tawuli qalli u għamilnieh l-ewwel prova, t-tieni prova, dik il-ħabta providdu mad-debihom, nagħmilhom jistess kont il-prova. Kif wasanna kważi fl-aħħar prova, da jkun marit u ġi kompla wieħed ieħor tal-mużew. U da kif sabhom da, daqqa waħda xered daw l-aħmar. U bata li hija superjur. Għalli jaħfirlu miski. Għalli, isma' għandek xi kliem hemmhekk ta' għalli. Għatlu x'għandi ta' parsu ma nafx. Għalli għax hemmhekk għandek ta' għandek il-kelma u jħares lura biex jara biex ħadd isman. Għandek il-kelma aħba ta' għalli. Tlu ġaqalbi jalla dik hemm. Għalli ma nistgħux nistampawhom dawk il-kliem taħna. U dak il-ħin kien f'daqqa waħda tlu għax nagħmlu. Għatlu jentuħ l-ċensur tal-Knisja biex jaraħ li kien patriemenien dik il-ħabta, jew prof seminien. Għatlu u naraw u xajdinna. Namlu hekk għalli mela. U jiena u l-publisher, s-Sur Arter, gruppetta tal-Merlin,
tajnieh l-iktar kapitli jaħarqu tajnihom lill-Prof Seminian biex jarhom. U da ċemplinna għalinna, smajna ma nsib xejn tanna fil-kuntest li qegħdin għalinna, dak il-klim postu, Prof Seminian kien moħħu miftuħ ħafna. U sur gruppetta għallu, importanti jenna bil-miktub din għallu speċi. Għallu le, miktub. Jena mort ferħan bija dan fil superat l smatlu għanna din, Prof Seminian. Imma xorta mux ħanamluħta. U rmew iċċom kollu. Irmewħ kollu. U kienu nibdew kollox mirrat tas-salib. U dik il-ħabta naħseb tal-limt kif nidaj konti jena. Pero l-lum nirrispetta l-prinċipji tagħhom. Kemm biex magħhom ma nirrispettom. Il-prinċipji tagħhom kienu hekk u ma żemmew magħhom. U kellhom il-kuraġġ li tilfu l-flus minnu għax kemm tilfu xogħol u bdejna insomma xogħol. Jiġifieri ikollok dan il-każi. Però kont nemmen illi li qed ngħidu tajjeb. U kelli wkoll l-approvazzjoni issa taċ-ċessur tal-Knisja, huwa li qed ngħid barra minn loku. Imma dak iż-żmien ma kienx faċli, ma kienx faċli titkellem fuq dal-affarijiet. Jiena ma nafx minix ċerta minna jekk kontx l-ewwel wieħed naħseb ktibt fuq dawn is-suġġetti, ma nafx. Jekk ma kontx l-ewwel kont minn tal-bidu naħseb. Irridu nagħmlu studju ħana. Il-futur tal-ktieb fejn tiraħ sejjer? Hija mistoqsija wiesa ħafna u veru din. Il-futur tal-ktieb nistgħu naħarsu l-ktieb bħala ktieb fiżiku. U nistgħu ngħidu il-qari wkoll għax huma żewġ affarijiet u veru marbutin flimkien. Illum il-ktieb għandu ħafna xi kompetilu għax għandna l-ktieb diġitali u l-audiobook l-iktar naħseb biex ngħidlek kompetituri tiegħu. L-audiobook kien nara għandu sejm importanti ħafna mod speċjalment għal min ikun nieqes mid-dawl allura daka ma ngħidu xejn. Imma mhux hekk biss għaliex meta inti qed tisma' ktieb f'daqqa waħda inti daħal livell ieħor. Għandek l-attur, il-qarrej, l-animatur. Qatt ma ninsa meta darba smajt mela lija Christmas Carol kien jaqra Stephen Fry. F'daqqa waħda rajtu f'dawl ġdid. Is-sien għandek kunt taf Christmas Carol waħed mill-kodba favoriti tiegħi. Rajtu xi 5 darbiet, rajtu. Meta smajtu moqri, f'daqqa waħda il-marelli kważi qed nara film mingħajr stampa. Ma l-istampa ġo moħħi kollha qiegħda. Għaliex inti rej attur taf x'inti ġifieri meta pereżempju nisma' lilek taqra x'differenza f'daqqa waħda kemm x'dimensjoni oħra tieħu. Kull meta nisma' xogħlijiet tiegħi jien inqraw narhom ħafna isbaħ milli fil-fattuma. U naf ħafna jiena li pereżempju jmorru jimxu u jieħdu ktieb magħhom ġifieri jisma'. Hemm dak il-livell li huwa validissmu. Iktib diġitali mbagħad naturalment li tista' taqrah fuq mobile jew fuq apparat bħal Kindle pereżempju. Niftakar meta jiena tfal darba tawn il-Kindle bħal rigal kienu ħadd gosbih fraħt bih. Darbu sajtu ħafna x'kont sifirt ħadtu miegħi nsejt inġib in-nuċċali tal-vista u mnalla kabbartom daqs billboard biex tajt nara xi ħaġa. Imma insomma, il-ktib diġitali għandu l-prattiċità kollha, huwa prattiku ħafna ma mhux romantiku. Jiġifieri appart li tkabbar il-font, tek fuqha, tara d-definizzjoni tal-kelma, hija tajba ħafna. Imma m'hemmx dik il-fissazzjoni ta' xi blaħ bħali li jħobb ixomm il-ktieb u li tara l-paġi ta' qabel u tħalt fil-front guard u tħalt fil-entrata mbagħad rajt ġew. Qed tiskopri ftit u l-qis tal-ktieb kull ktieb huwa differenti. Imma insomma, dak huwa naħa romantika tiegħu. Jien naħseb illi u ħadd ma toqtolx l-oħra. Jien naħseb illi jistgħu jgħixu flimkien għax waħda għandha funzjoni mod u l-oħra għandha funzjoni differenti. Għalkemm il-ktieb dejjem jibqa' dik xi ħaġa maġika li iħallik timraħ fejn trid bl-immaġinazzjoni u l-interpretazzjoni individwali iħallilek hemmhekk, li jħallilek miftuħa bħal meta ngħidu rajt il-film imma ma kienx bħal ktieb, il-ktieb kien aħjar. Iva, dina tiswaħħa ħafna u ġieli ġerat lili wkoll. U tifhmu r-raġuni għaliex il-karattri tal-ktieb immaġinajthom jien. Tal-film huma kif rom id-direttur. U jekk jiena qalli jien naf dal-ktieb kien hemm l-isbaħ ħamara tad-dinja, jiena immaġinajt l-isbaħ ħamara kif toġob lili. Id-direttur għażel l-isbaħ ħamara li jafu. U l-istess l-ambjent u kollox. Jiena nħobb ħafna ċ-ċinema rej. Jiena kieku bħalissa ma x'intom naħseb qed nara xi film fuq it-tablet. Nħobbu immens il-film jiena. Tellifni lek mela. Bżax issa nagħmel tajjeb għalih iktar tard. Qatt ma ninsa pereżempju meta rajt jiena Pinocchio ta' Del Toro. Stop motion kollu.
il-film qalli xi ħaġa, il-ktib ma qalilix. U fil-ktib hemm xi ħaġa il-film ma kienx qala. Jiġifieri xi drabi jiena ngħid illi il-ktib tingost mod, il-film ta' gost ieħor. Imma hemm dal-faxxinu żgur ma nistax ninnegawh illi fil-ktib huwa jiena u l-awtur. Bil-istess argument, allura kull meta ktibt dram u mbagħad xi ħadd jiddiriġih u d-direttur ikollu l-interpretazzjoni tiegħu. Ħallejthom jimirħu jew jiena kont sitwazzjonijiet fejn rajt l-awturi jiddefendu u ma jridux li d-direttur imur lej dik in-naħa jew kellha li jkunu miftuħin jgħidu id-direttur jista' jagħmel. Ħanajlek kelli każi iżolati fejn ma kont kuntent assolutament xejn jiena bil-verżjoni aħħarija ta' dram. Imma kienu każi żgħar. Kelli ħafna iktar każi fejn jiena bil-maqlub. Normalment jien noħobb illi malli ktibt id-dram u hemm direttur li nafdah u cast li na kuntent bih. Hemmhekk id-dram m'għadux tiegħi. Hemm issa jiena nħalli fidejn id-direttur. Ma nindaħalx. Jekk mhux forsi xi interpretazzjoni ta' xi kelma l-ewwel hemm li forsi imma affarijiet żgħar kosmetiċi. Ħafna drabi jiena ma nidħol fiha xejn. Hawnhekk ukoll nistqar Lejla qed issemmjek illi d-drama l-iktar li nsiba diffiċli jiena biex nikteb. U ħalek għaliex għax waqt l-ktieb jien responsabbli tiegħu tat-tajjeb u l-ħażin kollu li fih. Is-suċċess tad-dram li t-tekst huwa biss parti minnu. Frista jkollok l-aqwa tekst tad-dinja. Mhux għal tiegħi ta' qed ngħid. Issa kollha l-aqwa tekst. Imma li jekk kellek direzzjoni mhux tajba u kast mhux tajjeb, ifalli. U jista' jkun forsi tekst mhux daqshekk tajjeb, imma b'direzzjoni tajba b'saħħitha u b'kast tajjeb joħroġ kaparavur. Jiġifieri jiena nħossli bħala l-script writer jiena hija biss parti żgħira, parti waħda minn ħafna affarijiet biex ma nsemmix id-dwal, ix-xonografija, il-kostumi, il-mużika, kollox. Id-dram kumpless ħafna bħalmu id-ċinema. Allura jien ngħid is-suċċess finali ta' ktieb jiddependi minni biss. L-immaġinazzjoni ta' minna jew in-nuqqas ta' suċċess. Id-dram jiena biss parti biss minnu. Għax qed tkun ovvjament ħafna elementi biex. Hemm elementi oħrajn li jiena m'għandix kontroll fuqhom. Il-futur Trevor x'inhu ġej aktar? Jiena bħalissa għandi diġà novelli biżejjed biex nagħmel ktieb ieħor. Imma għadhom fil-fażi fejn qed neditjon, irranġa l-ewwel hemm m'għaddimniex kuntent għal kollox bihom. Għad jiġifieri fadlhom. Bad għandi ktieb ċkejken li huwa satiriku ħafna fuq Malta imma b'mod tad-daħk ħafna, għamiltu bħala ċajta. Jismhom l-Gżira ta' Bugidma. Imma b'umorizmu ktibtu ħafna. Dak kważi lest u naħseb illi jkun lest din is-sena naħseb ikun ippubblikat, ma nafx. Imma għandi xi pjani ta' ktib ta' tfal ukoll illi ħanuża t-teknoloġija fih. Imma l-istess, xi ħafna minn ikunu għadhom fl-stratosfera qegħdin. Ikunu għadhom qegħdin jissawru. Jiena nittama li aħna jerġa' jkun l-opportunità li nitaqgħu 50 oħra Trevor. Unġiblek xi unur ieħor. Jiena nkun hawn forsi ma naħsibx inwieġbek imma. Għalmi, u l-pubblikazzjoni l-oħra li jmiss. Grazzi tal-ħin tiegħek, però żgur nixtieq ngħidlek u nagħlabdi li nixtieq nirringrazzjak għal kull kelma li inti tajt il-poplu tagħna li personali li kienu akkumpanjawni lili tul is-snin formattivi tiegħi ta' ħajti minn qalbi nirringrazzjak ta' dan. Nirringrazzja lilek Rej ħafna. Grazzi. Dak kien Trevor Zara li tħadditna miegħu illum ir-rebbieħ tal-unur għall-karriera artistika tal-edizzjoni Premju għall-Arti 2025.